L-aħħar tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea kien konferma oħra li l-miżuri preżentati fil-budget għall-2015 huma t-triq il-qudiem għat-tnaqqis tal-problemi soċjali u t-tkabbir ekonomiku. Dan intqal fi stqarrija mill-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali. Il-Ministeru tkellem dwar l-importanza li joffri sosten lid-direzzjoni strateġika tal-pajjiż fil-qasam soċjali. Dan billi jassigura l-ħarsien soċjali b'mod speċjali tal-persuni vulnerabbli. Il-politika nazzjonali kontra l-faqar imħabbra ftit tal-ġimgħat ilu flimkien ma' żieda fil-budget għal ħarsien soċjali u ma' xhieda tal-ħidma tal-Gvern f'dan ir-rigward, żied jgħid il-Ministeru. Għaldaqstant iż-żieda fir-rata ta' impjiegi permezz ta' iktar nisa, persuni kbar fl-età u persuni b'diżabilità li daħlu fis-suq tax-xogħol mhijiex kombinazzjoni iżda frott il-miżuri implementati minn din l-amministrazzjoni. Permezz tal-proġett LEAP kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea, il-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali se jkompli jaħdem sabiex itejjeb il-kwalità u l-aċċess għas-servizzi soċjali. Temmet tgħid l-istqarrija.